Simon Busuttil attakka lill-Avukat Ġenerali u għamel pressjoni fuq il-qorti li trid tiddeċiedi fuq kawża li għandha qudiemha. Dan f'diskors fis-Sanna Tgħawdex. B'reazzjoni l-Partit Laburista staqsa minn xiex qed jibża Simon Busuttil li jħalli li l-istituzzjonijiet jaħdmu fl-indipendenza tagħhom. Simon Busuttil sejjaħ b'dan il-mod il-kawża li l-Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ fil-primawla tal-Qorti Ċivili kontra l-familja Gaffarena biex il-qorti tħassar it-trasferimenti kollha li saru brabta maż-żewġ kuntratti ta' tpartit ta' artijiet u assi li kienu proprjetà tal-Gvern u biex il-qorti tordna li jintratt kollox lura. Redikolaġni! Redikolaġni! Simon Busuttil qed jipprova jikkonvinċi lil poplu li l-Prim Ministru fetaħ kawża kontrih innifsu li m'argument ma jreġix fid-dawl li uħud mill-konvenuti huma ta' Gaffarena u fid-dawl li kemm il-Kummissarju tal-Artijiet u kif ukoll ir-Reġistratur tal-Artijiet kienu parti mill-kuntratt li sar ma' ta' Gaffarena, allura kellhom jissejħu fil-kawża. Wieħed irid iqis li kawża biex jiġi annullat kuntratt ma tistax issir jekk il-partijiet ta' dak l-istess kuntratt ma jkunux imsejħa fil-kawża. B'reazzjoni l-Gvern qal li huwa tal-mistħija kif il-kap tal-Oppożizzjoni wasal biex insinwa li l-Avukat Ġenerali biskop fetaħ kawża ħażina b'intenzjoni diretta li din tintilef sabiex igawdu ta' Gaffarena. Diskors bħal dan hu kompletament inaċċettabbli fil-konfront tal-Avukat Ġenerali Dr. Peter Grech li nħatar f'din il-pożizzjoni fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Jidher ukoll li Simon Busuttil m'għandux fiduċja fl-Awditur Ġenerali għaliex fir-rapport tiegħu dwar il-każ ta' Gaffarena l-Awditur Ġenerali jgħid li jaqbel mal-pożizzjoni tal-Avukat Ġenerali anke wara li ġew ikkonsultati avukati oħra. Il-kap tal-Oppożizzjoni seta' jagħmel din il-kawża hu stess minflok għażel it-triq li attakka l-istituzzjonijiet li qed jaħdmu sabiex l-assi tal-poplu jitreġġaw lura. Simon Busuttil ftaħar li jaf kif għandu jiġġieled kontra il-Gvern. Nafu niġġildulu. Il-Gvern qal li hu evidenti li Simon Busuttil għadu ma fehm xejn fuq il-kawża li għandha lan li treġġa' l-assi lura għand il-poplu.